Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha. Ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Meta kon żgħar kont nieħu gost immur għand in-nannu u noqgħod ħdejh narah isewwi xbieki kbar tas-sajjied. Kien juża għodda speċjali li biha kien isewwi xbieki mqattajn. In-nannu kont neħodlu rasu nistaqsih dwar dawk ix-xbieki enormi. In-nannu kien joqgħod ifhemni bil-galbu li dawk ix-xbieki tas-sajjieda kienu jkunu tqattaw wara xi sajda fil-baħar. U mbagħad kont nibda nsaqsih fuq is-sajjieda. X'inhu xogħol is-sajjieda nan? Intom, tafu xinu xogħol is-sajjieda? Is-sajjied xogħlu hu li jaqbad il-ħut. Bekk imbagħad aħna nkunu nistgħu nixtruh biex nikluh. Imma is-sajjieda jkollhom bżonn ħafna aktar affarijiet sabiex joħorġu fuq il-baħar u jaqbdu l-ħut bħax biki li jitfgħu fil-baħar. Illum Żiżi u sħabha se jmorru sajda man-nannu Marjo. Ara daqsxejn kif inhom armati biex jistadu. Id-dajsa tan-nannu Marjo kbira u kannella. Għandha moqdif fil-ġenb biex biha jkunu jistgħu jaqtfu fil-baħar. U d-dajsa timxi l-qudiem jew lura. Kif joħorġu f'nofs ta' baħar, Żiżi u sħabha mill-ewwel jitfgħu jaqbdu jistadu. Tetu għandu qasba tas-sajjied kbira u tonnu qabad xi ħaġa. Il-laħwa x'tiġbed naħseb li qbad xi ħuta kbira kbira tetu. Żiżi u sħabha qed ikollhom ituh daqqatit. Il-kol qed jiġbdu u jiġbdu u fl-aħħar għaw mhux ħuta qbad tetu. Dik żarbuna. Lanċa ġejja oħra sejra minn taslima l-mar samxet. Is-sajjieda jkollhom dajje speċjali, xi kajjek jew luzzuli kollhom kuluri tassew vibranti u sbieħ, xi lanċa jew trawler. Dawn tal-aħħar ikunu akbar fil-qies, jekk tmur xi dawra mal-Kosta Maltija, żgur li jirnexxielek tilmaħ xi waħda minn dawn. Kontu tafu l-aktar post magħruf għas-sajjieda u Marsa Xlokk? Infatti, f'Marsa Xlokk issib ħafna bejjija jbigħu il-ħut. U kif konna qed ngħidu, is-sajjieda jużaw ħafna affarijiet waqt is-sajda tagħhom bħax bik, sufruni u ċomp li jgħinhom iżommu x-xbiek fil-wiċċ jew fil-qiegħ. Minn barra x-xbiek jeżistu wkoll nases kbar bħal din li wkoll jgħinu li s-sajjied jaqbad il-ħut jew il-qarnit. Xi drabi is-sajjieda jużaw ukoll is-snanar. Waħda ngħidula sunnara. Kontu tafu x'ngħidulu kaxxa mimlija ħut? Kavetta. Inti ġieli smajta din il-kelma. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gos flimkien. Nispera li nerġgħu narok nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġgħu narok nixtiqu lef tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.